Il-belt issa kienet imdawra biswar. Il-Maltin u l-Kavalleri lesti biex jilqgħu għall-għadu. Ħadd qatt ma basar li Napoleon kellu jieħu Malta f'idejh mingħajr ma jkun sparat kanun wieħed. Fiħdan il-Kavalleri kien hemm ħafna Franċiżi li kienu iktar leali lejn Napoleon milli lejn l-Ordni. Meta ġie Napoleon kien hemm paniku kbir, x'jagħmlu, jirreżistu ma jirreżistuhx, ma kinux jafu li Napoleon ma kienx irid jaħli iżjed minn ġimgħa biex jieħu l-Malta, dak ma kienux jafuh. U rebaħ il-paniku, rebaħ il-sovversjoni ta' dawn il-kavalliri li ma kellhomx lealtà lejn l-Ordni immanzi kienu jaraw il-Napoleon bħala il-futur tal-Ewropa. U il-belt ċedit mingħajr sparat kanun wieħed. La minħa tal-Franċiżi, la minħa tal-Maltin. Din il-belt, l-iktar belt fortifikata tal-Ewropa, waqgħet isha frotta magħżura. Fis-sentejn li l-Franċiżi damu Malta bdew jisirqu diversi oġġetti prezzjużi fosthom ix-xabla ta' De Valette. Li sal-lum għadha fil-Mużew Louvre f'Pariġi. Il-Maltin xejn ma kienu kontenti. Il-Maltin huma kontra l-Franċiżi. Wara sena u nofs iġġieldu il-Maltin jitolbu l-għajnuna tal-Ingliżi. Is-sena 1800, Malta isir parti mill-Imperu Ingliż. Meta ġew l-Ingliżi hawn Malta, kienu esperti bħal ta' Royal Engineers, bħal Colonel Dickens u oħrajn li jagħmlu surveys tal-fortifikazzjonijiet. U niżbaljaw illum meta ngħidu jew naħsbu li l-fortifikazzjonijiet li għandna llum huma dawk li ħallew il-kavalleri. Laqqas huma dawk stess li bnew il-kavalleri, għax il-kavalleri maż-żmien għamlu ċertu tibdiliet kif titlob id-difiża. Is-swar mhumiex qegħdin hemmhekk għas-sabieħ tagħhom, is-swar qegħdin hemmhekk biex jilqgħu l-għadu u jattakkawh minn fuqhom. U hekk għamlu l-Ingliżi. 1853, l-Ingliżi qabdu lill-inġinier Thompson biex jibdel id-daħla tal-belt. Il-kummerġ żied, eh? Kienu kien hemm ħafna kummerġ bej l-irħula, jdaħħlu ġifieri l-prodotti tar-raba, l-laħam, u kienu jaħdu ħnota biex jinbeħ il-belt. U kien hemm konfużjoni sħiħa fil-bib tal-belt għax minn dieħel, minn ħireġ, ma sewx il-kelmina waħda tan-nofs ma kinitx wiesa, kienet dejja, ġifieri kienu jintaqgħu daw fil-qal kienet saret fil-Kunsill tal-Gvern. Kienu qalu li jkun hemm konfużjoni ġdid kull filgħodu min jgħaddu ma jgħaddix u għaddex iddew li jagħmlu bib ieħor. Infatti, meta bnewħ b'żewġ bibien. U kellek bib ieħor kull naħażar dak li kienu jgħidulhom għall-pedestrien għal min ikun bil-mixi. Allura għandek dħul u ħruġ min-nofs u għandek il-bibien taż-żar għall-popolin biex joħroġ bil-mixi. Li qed ngħidu li kien two-way traffic, xorta seta' jittella l-bridge, jinalqu l-gradi, kellu l-gallerija ta' fuq minn fejn jistetgħu jisparaw, kellu dawk li jgħidulhom maskritri loopholes ishom xquq fil-ġnub tas-sur ta' maġenp il-bib biex jisparaw minnhom ukoll jekk jiġi attakkat. Xi forma ta' difiża dejjem kellu. U kien hemm żewġ alkovi in-naħa ta' barra tal-bib tal-belt. Illi qabel gwerra kien hemm l-istatwa tal-Iradam u l-istatwa tal-Grammastru De Valette. Fuq kull naħa tal-bib fuq ġewwa kien hemm it-taraġġ u l-bini. Kien hemm it-taraġġ, bib il-belt, taraġġ minn naħa u taraġġ minn oħra. U konna nitilgħu għax hemmhekk kien hemm in-nies. Kien hemm in-nies joqogħdu, kellhom mezzanini ħelwin. U kienna xi ħbieb, konna morru, kienna ħajjata, hemmhekk kienet toqgħod hemm ukoll. Paolo Corbi jiftakar jinżel it-taraġġ li jibes kostum tal-Karneval. U ninżlu bit-taraġġ, għaliex qabel jien meta kont dlaj kont nibbes ma' mistir fil-Karneval, kont ninżel kienu jinżlu li għax ilbesna tasna saqajna rasna l-ispew saqajna l fuq. U kien tellani fuq ċinta bdew jgħidu għandek it-tifel, mhux veru kont nifuq fuq dejja, kont fuq saqajja. Imma pers li ftu naf sajdawn tifel u kien sabiħ taraġġ law u hekk ninżlu.
tara, meta titla dak it-taraġġ, tiġi fil-triq li hemm illum, li tiġi għall-ġnien ta' Hastings li kemm kont tiġi fiha. U niftakar li fuq il-lemin waqt li tiħreġ il-barra kien hemm il-Picket House taħt it-taraġġ li għati għal fuq għall-Hastings għall-Puterjal, kien hemm il-Picket House u kienu jiddaħlu, kienu niftakar dejjem l-għami caps bil-faxxa ħamra u nekka jiġbru il-barrin u s-soldati li kienu fis-sakra u jidaħluhom fil-Mekka. U kien hemm Picket House ukoll fuq Puterjal li tagħti għal fuq il-Furjana. Dan ir-ritratt jidher il-bini kif kien fejn illum hemm Pjazza Ħelsien li anke fi żmien l-Ingliżi kienet għadha mibnija. Pjazza Ħelsien ma kienitx kif hi llum. Kienet triq. Għalsa darjali hu. Hekk. Ma kienitx pjazza. Dak kollu ġdid sar hemmhekk. Richard Ellis huwa l-buznannu ta' Ian Ellis. Richard, wieħed mill-fotografi li ħallewna wirt tal-ħajja fil-Belt. Kellu dik il-deklajna artistika biex jieħu ritratt, dejjem ipprova jdaħħal in-nies u jagħmel ir-ritratt ħaj. Tara n-nies bil-kpiepel u bihom il-beretta u mbagħad ħafin. N-nies tarhom libsin pulitax daħlu l-Belt. Waldri mir-raħal daħlu l-Belt libsu pulitax qegħdin il-Belt. Tara aspetti ta' bidliet fil-mod ta' trasport. Il-karettun, il-karozzin imbagħad jiġi t-tram. Mbagħad tibdew dan il-karozzi. Waldi dew l-aspetti ta' bidliet issibhom rakkuntat b'mod tajjeb ħafna f'dawn ritratti. Mary Glott tiftakar għada żgħira dieħla l-Belt. Qed ngħidek niftakru meta jiena kont tifla. Il-Belt sabiħa kienet. Sabiħa. U tħodd ċertu tidħol fiha. Ħaġa ħaġa tħoss li mhux bħal soltu. Għadda differenti, għanda li tiġbdek u tħodd ċerta reverenza lej il-Belt. Aħna bħala tfal konna nelabu fit-toroq. It-toroq kien il-ground tagħna. Fil-ġenb ta' dan ir-ritratt insibu d-dar bl-isem Casa La Giornata. Din id-dar kienet twaqqad biex minfloka jinbena it-Teatru Rjal. Issa f'dan ir-ritratt il-bini m'għadux hemm u nsibu forma ta' taraġġ li kien qed jgħatti s-sit fejn kien beda jinbena it-Teatru Rjal. Is-sena hija 1866. Jitlesta t-Teatru Rjal iddisinjat mill-arkitett Ingliż Edward Middleton Barry. It-Teatru Rjal imbena meta l-unika forma ta' kultura popolari kienet l-opra. Dak iż-żmien ma kienx hemm gramophones, ma kienx hemm CDs, biex tisma' l-mużika jew tmur il-knisja, jew tmur il-każin tal-banda, jew tmur it-teatru. Mill-pija jekk tħobb il-mużika ma kellek l-ebda mod li tpaxxi dal-istint li għandu ħafna nies tal-imħabba lejn il-mużika. Huwa ċar li l-Ingliżi li kienu jħobbu l-opra ħafna kienu ħassew in-nuqqas ta' Opera House xierqa. U għamluh għal-Maltin u għal-jom infushom, għax il-uffizzjal Ingliżi li kienu kemm tan-Navy, kemm tal-Army, li kienu numru kbir dak iż-żmien, kienu jħobbu l-opra. In-nisa tagħhom kienu jħobbuha għax kienet l-okkażjoni fejn tilbes sabiħ, fejn tilbes il-ġojjelli, fejn tiddiverti, fejn tintaqa' man-nies. Kien ikun hemm mur apposta biex joqgħod jara n-nies deħli bl-evening kollha. Missier Val Valente kien idoqq mal-orkestra tat-Teatru Rjal. U biex tidħol it-teatru tkun mostaċuna, jiġri jiena missieri beda mill-violin tal-fila, mbagħad baqa' tiela sar prim tas-sekondi, u mbagħad sar prim violinista tal-linja ta' quddiem, u mbagħad wara li waqgħet li faqgħet il-gwerra. Ora ma' b'sistema ta' dance bands tal-lum. L-ester ta' teatru kien magnifiku, ma li tidħol il-Belt tara il-parti ta' barra ta' teatru.